Kien bniedem kwiet iżda kien determinat biex jikseb dak li jixtieq għal pajjiżna u dejjem ra kif se jgħin lin-nies. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt seduta speċjali fil-Parlament li fakret il-memorja tal-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici. Bernard Grech qal li Carmenu Mifsud Bonnici mexxa lil pajjiżna f'wieħed mill-aktar perjodu diffiċli tal-istorja politika Maltija. Huwa ddeskriva lil Mifsud Bonnici bħala bniedem b'sens kbir ta' umorizmu u li kien verament determinat. Kien persuna li kellu sens kbir ta' umorizmu, kien hopp jiġbidlek saqajk. Ma kien persuna illi għalkemm hu kwiet kien determinat, kien jgħidlek u kien jisostni dak illi jemmen. Bernard Grech qal il-partiti kollha jridu jifqu quddiem l-abbużi u ma jittollerawx il-vjolenza politika. Hawn huwa saħaq fuq l-importanza li kull mexxej għandu jmexxi bl-eżempju. Aħna l-politiċi għandna l-obbligu li nittrasformaw il-prinċipji u l-valuri tagħna f'politika ta' ġid tal-poplu, politika li fiha il-poplu jkollu id-dritt li jagħmel l-għażliet liberi tiegħu fis-setturi kollha fosthom l-edukazzjoni, id-dritt tal-assoċjazzjoni, l-libertà tal-espressjoni. Nonqsu aħna jekk dan ma nagħmluhx u nonqsu lejn il-poplu Malti. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Carmenu Mifsud Bonnici kellu mħabba kbira lejn il-ħaddiem, filwaqt li d-deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li Carmenu Mifsud Bonnici mexxa lil pajjiż bi stil differenti u għamel diversi tibdiliet fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. L-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia qal li Carmenu Mifsud Bonnici għalmu diversi valuri tul ħajtu u saħaq li kulħadd għandu jimxi fuq il-valuri tiegħu. Huwa qal li kien jagħmel il-ġid ma' kulħadd u saħansitra kien anki jgħin lin-nies mingħajr ħlas. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonnici qal li Carmenu Mifsud Bonnici kien bniedem ġenerus b'intelliġenza kbira li kien iħaddan ħafna valuri u meta kien Prim Ministru huwa kien determinanti li jdaħħal diversi liġijiet importanti. Id-deputat nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici min-naħa tagħha qalet li Carmenu Mifsud Bonnici kien bniedem li tul ħajtu għamel minn kollox għal ħaddiem u għal batut u li dejjem ħabb lill-familja. Kien f'dan il-mument li t-teżi tal-eks Prim Ministru Malti ġiet ippreżentata lill-Parlament. Xtaqt illi nippreżenta lill-Parlament lilek bħala il-President ta' din il-Kamra it-teżi illi għamel it-Siju Carmenu The Law in Malta on Industrial Disputes u għal-Parlament illi għamel il-liġijiet u jena xtaqt illi din it-teżi dwar il-liġijiet għata fuq il-relazzjonijiet industrijali nkunet nippreżenta lilek biex mill-librerija ta' Siju Carmenu tgħaddi għal-librerija ta' dan il-Parlament. Giulia Falzon għal Net News.